It-taħwid bil-kwistjoni tal-pre-budget document tal-Oppożizzjoni u n-nuqqas ta' preżentazzjoni tiegħu fl-aħħar 3 snin għadu jqanqal iżjed firda interna fiħdan il-Partit Nazzjonalista. Dan kif id-deputat u eks-kelliem mal-finanzi tal-PN Graham Bencini esprima ma' News pożizzjoni totalment differenti minn dik tal-kelliem attwali Adrian Delija dwar jekk għandux isir dan id-dokument jew le. F'artiklu fil-Gazzetta Nazzjonalista Il-Mument, il-ħadd illi għadda l-ex-kap nazzjonalista esprima ruħu favur id-dokument. Fl-istess artiklu ta' opinjoni Delija ma żamx lura milli jitfa' botti lejn l-istess Bencini li taħtu il-PN ma preżenta l-ebda pre-budget document. Delija b'mod espliċitu qal li ma jaqbilx ma' deċiżjoni ta' Bencini li ma jsirx pre-budget document. It-tnejn filgħodu staqsejna lil Bencini dwar dan il-kumment. Dan iżda b'pożizzjoni differenti insista li dak li qal Delija u sempliċiment l-opinjoni tiegħu. Dr. Delija fil-mument qal li il-pre-budget document għandu jinħareġ u anka li ilu 3 snin ma jinħareġ il-pre-budget document. X'ti kummenta dwar dan anke x'inhi reazzjoni tiegħek? Dan ħadlek post. Iva, Dr. Delija għandu dritt għall-opinjoni bħal m'għandu kulħadd. Bencini wkoll stqar li hu kien qed jaġixxi skont id-direzzjoni mogħtija mill-Partit Nazzjonalista u jekk Delija issa jrid ibiddel dik id-direzzjoni jista' jagħmel dan bħala kelliem preżenti għall-finanzi. Għax ma ħriġ pre-budget document inti? Għax dik kien id-direzzjoni tal-partit dak iż-żmien, issa jekk Dr. Delija jixtieq ibiddel id-direzzjoni tal-partit issa li huwa inkarigat tal-finanzi għandu dritt hemm.